Malta għandha l-inqas rata ta' fullar f'residenzi li fihom jgħixu il-Maltin fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ minn ċifri tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, bbażati fuq is-sena l-oħra fejn riżulta li pajjiżna għandu biss 1% tal-familji li qed jgħixu f'residenzi meqjusin iffullati. Warajna isegwu ċipriotti li wkoll għandhom tradizzjonijiet simili għal tagħna. Skont il-Eurostat, l-aktar pajjiżi li fihom hemm djar iffullati b'residenti lokali huma l-Latvja brata ta' 37% tal-popolazzjoni u wara isegwu ir-Rumanija u l-Polonja. Jirriżulta wkoll li pajjiżna għandu l-inqas rata ta' residenzi iffullati li huma abitati minn ċittadini li ġej minn pajjiżi oħrajn tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt fost dawn residenti li fl-aħħar snin żdiedu b'mod konsiderevoli wara li għamlu l-pajjiżna darhom ukoll ir-rata ta' residenzi iffullati mill-aktar minima b'0.3% wara hemm Ewropej li jgħixu fl-Olanda u Ċipru rispettivament. Imbagħad bl-ola rati jiġu ċittadini Ewropej li jgħixu fl-Italja bi kważi 40% u wara isegwu dawk fil-Greċja u fil-Ġermanja. Fejn jitlu ċittadini minn pajjiżi terzi li qed jgħixu f'Malta, ir-rata ta' fullar ola minn dik ta' residenti Maltin u Għawċin u residenti minn pajjiż tal-Unjoni Ewropea anke jekk xorta it-tielet l-inqas fl-Unjoni Ewropea kollha. Hawnhekk ir-rata ta' pajjiżna ta' 10.8% u brati aħjar minn tagħna hemm Ċipru u l-Irlanda. F'dan ir-rigward l-aktar rata ta' fullar minn ċittadini ta' pajjiżi terzi li qed jgħixu f'xi pajjiż tal-Unjoni Ewropea instabu fil-Polonja u fl-Italja fejn aktar minn nofs ir-residenzi li qed jintużaw minn tali persuni huma iffullati. Warahom isegwu residenzi ta' persuni minn pajjiżi terzi fl-Iżvezja u fil-Greċja.